dan gvern fuq kollox illi mhux vera illi jisma. Ma semax fuq il-bejħ taċ ċittadinanza, ma semax fuq il, il deċiżjoni li podġi jankra tanker tal-gas fil-bajja ta' Marsa Ma semax fuq l-adozzjoni minn persuni tal-istess sess, minn kejja li ħafna u ħafna nis għalulu isma, dinija deċiżjoni maġlawis, is-soċjetà prepara ftit aħjar. Matul din laħħar sena rajna rekord taqat. Il-gvern wijatu koll garanzija għazzazah. Imma dil-garanzija se għal 350 zazoh. Meta zazax edha f'pajizna għanna 5.800. Fl-ewel sena, zewċ liġijiet fil-forma ta' Private Members Bill minnaħta l-oppozizjoni. Waħda minnom saħan sitra emenda għal-kostituzzjoni illi permet tagħha il-diskriminazzjoni għab ta' orientazzjoni sessuali saret proibita, saret illegali, mux vera il-li f'din l-elezzjoni, iż żewġ partiti ser jitilqu mill-istess punt. Il-Partit Nazzjonalista ser jitla minn punt ferm u ferm wara il-Partit Laburista. Għandek il-Partit Laburista il-li s-sena li għaddit ġab 36 vot aktar mill-Partit Nazjonalista u l-Partit Nazzjonalista il-li kellu dak l-izvantaċ illi. -li Għandek il-Partit Laburista illi għandu fil-Parlament maġġoranza ta' disa siġġijiet u għandek il-Partit Nazjonalista illi għat għandu dan l-izvantaċ kontratijaw. Għanna ħdaċ il-kandidat, b'esperjenza vasta, fuqs ma' differenti, bil-ħiliet u l-kapacitajiet kolla tagħhom li bladubju ta' xejn jamluwom l tim li jiġi prezentat għal-dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.